Fil-katekesi tagħna llum eżisti xtaqt li jekk naqsam magħkom ftit riflessjonijiet dwar il-qawwa tal-kelma talla li għandha li tfejjaqna. Il-kelma talla eżistijej għandha qawwa kbira ta' fejqan u importanti ħafna li aħna bħala nsara fil-mixja tagħna niskopru din il-kelma bħala kelma li tfejjaqna. Nixtieq nibda din ir-riflessjoni permezz ta' silta mill-Iskrittura minn San Mattew kapitlu 8 minn verus 1 sa 3. Meta l-Evanġelista Mattew jgħidilnek: Kif niżel minn fuq il-muntanja, furul kbar marru warajh. U resaq fuqu wieħed lebrus, inxteħed qudiemu u qallu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mettidu fuqu, messu qallu: Irrid kun infejjaq. U minnu fih ġismu ndaf mill-lebra. Hawnhekk eżistijej għandna din is-silta li hija tiġi propju wara dak li ngħidulu fil-Evanġelu ta' Mattew id-diskors tal-muntanja. ċefe wara li Ġesu jinterpreta l-liġi l-qadima fid-dawl tal-persuna tiegħu u jurina allura il-milja ta' kif għandna ngħixu l-ħajja tagħna. Ġesu jinżel minn fuq din l-għolja imdawwar f'folol kbar. Ġifieri qegħdin nimmaġinaw brassa kbira madwar Ġesu. Il-kuntrast għal din il-folla huwa raġel wieħed li huwa lebrus. Dan ir-raġel lebrus, il-lebra fi żmien Ġesu kienet marda tal-ġilda li ma titfejjaqx. Il-lebrus kien meqjus bħala persuna midimba għalli għalhekk huwa lebrus u kellu jaqta' lilu nnifsu anka mir-realtà soċjali, ġifieri x'aktarx dan diġà kienet diffiċli ħafna lih li jkun qrib Ġesu minħabba l-folla ta' madwaru. Imma dan ir-raġel waħdu wieħed ma jibżax jinxteħed quddiem Ġesu u jgħidlu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Eżisti l-ġraja ta' dan ir-raġel li m'għandniex ismu nistgħu npoġġu faċilment isimna minfloku. Aħna jistgħu wkoll eżisti għal xi raġuni inħossuna li hemm il-folla illi tbedna minn Ġesu u li aħna nħossuna nies lebrużi. Din il-lebra eżistijej mhux neċessarjament hija l-marda fiżika fil-ġilda, però jista' jkun eżistijej lebra fuq diversi affarijiet il nħossuna taqtawna anka minn Alla. Fina fin dnub illi lek tagħmel kollu tinqata' fih. Weġa illi donnok ma tistax tfiq minna u tinqala minna. Konsegwenzi ta' azzjoni li għamilt fil-passat li għadek dbati il-konsegwenzi tagħha. Traċedja, trauma li għaddejt minna. Żwieġ tiegħek li donnu jidher ikun qiegħed jitkisser. Weġa minħabba sitwazzjoni ta' wliedek. Kemm aħna faċilment inkunu nies lebrużi nġorru eżisti din il-kondizzjoni li anke nħossuna taqtana mill-oħrajn u li donna qegħdin niġbdu l-ġudizzju tal-oħrajn fuqna. Tħossok iġġudikat, ikkundannat, ma tistax tifraħ, ma tistax tkun parti mis-soċjetà, tħossok differenti mill-oħrajn, hekk propju bħal lebrus. Però tal-lebrus ma peżax, ma tax qalbu. Minkejja il-folla kollha imur jinxteħed quddiem Ġesu. Jinxteħed. Minn dil-folla kollha lilu biss għandna li qed jinxteħed quddiem Ġesu, ċe huwa sinjal, huwa ġest ta' sottomissjoni ta' tel abbandun totali fidejn Ġesu. L-ewwel ġest li għamel huwa di jinxteħed fir-ġlejn Ġesu kemm aħna għandna bżonn maħbubin tiegħi li aħna wkoll ninxteħtu fir-ġlejn Ġesu fil-mixja tal-ħajja tagħna. U ninxteħtu fir-ġlejn Ġesu bħal dan ir-raġel. Jinxteħed fir-ġlejn Ġesu waqt li għadu lebrus mhux wara li jfieq. Kemm għandna bżonn aħna eżistijej kif aħna, mhux kif suppost inkunu, mhux kif Alla jixtieqna, mhux kif in-nies iriduna, kif jien. Bil-lebra tiegħi, bil-weġaħ tiegħi, bin-nub tiegħi, bil-fallimenti tiegħi, biċ-ċirkustanza tiegħi, ma nibżax
ntefa' f'riġlejn Ġesu u ngħidlu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Hawnhekk il-Ebrus jagħmel dan l-att ta' fidi fil-persuna ta' Ġesu, jekk trid tista' tfejjaqni. Ma kellu l-ebda dubju f'Ġesu x'kien kapaċi jagħmel. Ipoġġi biss li jintelaq fidejn ir-rieda ta' Ġesu skont dak li tu, imma kien konxu li Ġesu seta'. Bħal manka aħna eżisti fil-mixja tagħna. Kemm għandna bżonn ikollna din il-fidi li nemmnu l-mulej jista'. Għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. U għal min jemmen kollox hu possibbli tgħidilna l-kelma t'Alla. Però nintelqu fl-istess ħin fidejn ir-rieda tiegħu. Min-naħa l-oħra Ġesu l-ewwel ġest li jagħmel huwa ipoġġi idu fuqu, mett idu messu u qallu. Il-mulej mhux ħajibża jmiss il-persuna li bruża qabel ma tfieq. Qabel ma tfieq. Ġesu jmiss il-lebrus marit. Ħaġa li Ġesu ma kellux jagħmilha fil-mentalità ludija x'faċilment huwa stess kien jiċċappaż bid-dnub f'għajnejn il-lut ta' dan ir-raġel huwa stess jiġi meqjus imniġġes bħalma kien meqjus għall-persuna li bruża. Imma Ġesu mhux ħajiddejja imiss anke l-lebra tiegħek, il-mart spiritwali tiegħek, il-weġġat tiegħek, il-fallimenti tiegħek. U se jgħidlek kelma. Irrid tkun infejjaq. U propju hawnhekk toħroġ din il-qawwa tal-kelma ta' Ġesu illi tfejjaq. Tant il-Vanġelu kompli u minnu fih ġismu ndaf mill-lebra. San Mattew diversi drabi juża, San Mark diversi drabi juża din il-kelma minnu fih, hekk li dak li għamel Ġesu jagħmlu minnu fih. Ma hu kanna l-San Mattew li x'aktar xħad anke minn San Mark. Din ir-realtà hekk il-qawwa tal-kelma ta' Ġesu li tagħmel il-frott mill-ewwel minnu fih. Ġismu indaf mill-lebra u kanna kif Ġesu qallu kun infejjaq mela Ġesu taħ il-kelma ta' Ġesu fejqitu. Fl-istess Vanġelu ta' San Mattew eżistijaj propju ftit wara dan il-fejqan tal-Lebrus insibu rakkont tal-fejqan tal-qadej ta' ċenturjun fejn toħroġ ħafna qawwi fih il-qawwa tal-kelma ta' Alla. Ħanaqrawh San Mattew kapitlu 8 minn verus 5 sa 13 u nħeġġitkom maħbub minn tiegħi li jkollkom il-kelma ta' Alla dejjem f'idejkom waqt dawn il-programmi ta' radju l-Amelina għaliex dejjem iduru madwar il-kelma. Ħalli anke tistgħu ssegwu intom. Daħal Kafarnum jgħidilna San Mattew u resaq fuq u wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu Sinjur, id-dar għand il-qaddej mixħut mifluġ u batut wisq. Qallu Ġesu, niġi jien nfejqu. Sinjur, qallu ċenturjun, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdint ejt kelma biss u l-qaddej tiegħi fieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta taħt ieħor. U jiena stess għandi soldati taħti li wieħed ngħidlu mur u jmur l-oħra ngħidu ejja u jiġi. U li l-sir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan. U qal lil dawk li kienu miexja warajh tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jien ngħidilkom li jagħtiġu ħafna mill-vant u mill-punent jqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u Zakk u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smewwiet waqt li dawk li twildu fis-saltna tkeċċew il-barra fid-dlam. Hemmhekk kien hemm il-biki u t-teżiż ta' snien. Imbagħad qal Ġesu liċ-ċenturjun mur ħajsirlek kif hemmint u l-qaddej fieq dak il-ħin stess. Kemm hija ġrajja tant sabiħa eżistijaj. L-ewwel ħaġa naraw illi dan ir-raġel iċ-ċenturjun kien parti mill-Rumani, allura ma kienx ludi, ma kellux il-fidu ludija. U kanna naraw kontradizzjoni. Waqt li il-Farizej u l-Lut ma jemnux il-kelma ta' Ġesu, il-kelma setana tiegħu, il-qawwa tal-kelma tiegħu, dan iċ-ċenturjun pagan Ruman jilqa' u jaċċetta l-awtorità tal-kelma ta' Ġesu. U din eżistijaj turila li xi drabi persuni li ġili jkunu ilhom f'ċerta mixja, anke mixja spirituali jew fil-Knisja,
u mhux dejjem jaċċettaw jemnu l-kelma tal-Mulej b'fiduċja għamja fil-qawwa tagħha. Waqt li nies li kun għadhom fil-bidu tal-mixja tagħhom jew daqu l-Ġesu tarhom din il-ħeġġa li jemnu l-kelma. Ġesu eżistija jgħidlu niġi jiena nfejqu quddiem it-talba taċ-ċenturjun. Ġesu irrid ifejjaq il-qadej taċ-ċenturjun bil-preżenza tiegħu niġi jienu nfejqu. Imma ċ-ċenturjun jagħmel pass lil hinn. Jaraf li hu ma jistħoqlux li dil-preżenza ta' Ġesu jiġi għandu u jemmen li Ġesu jekk jgħid biss kelma waħda il-qadej tiegħu ifiq. U din eżistiet tanti stqarrija qawwija li aħna l-Knisja tpoġġina fuq fomna qabel ma aħna nitqarbnu wara l-dan u l-ħaruf tagħha. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. ċenturjun hawnhekk fehem il-qawwa tal-kelma ta' Ġesu. Li kelma waħda ta' Ġesu kellha l-qawwa illi tfejjaq. U fil-fatt Ġesu stess jgħidlu mur ħajsirlek kif hemm min. Ġesu jispiċċa ma jmurx kif irid jagħmelu. Imma jispiċċa jfejjaq il-qaddej taċ-ċenturjun bil-qawwa tal-kelma tiegħu anke jekk minn distanza mill-bogħod kif qal liċ-ċenturjun. Aħna eżistijej għandna bżonn nifhmu ftit minn fejn ġejja x'inhi din il-qawwa tal-kelma, il-kelma setana tagħha illi tfejjaqna. Għaliex Ġesu kien ifejjaq bil-kelma tiegħu stess? L-ewwel ħaġa eżistijej li naraw illi il-Bibja turina li l-kelma tagħha fiha nfisha għandha l-qawwa illi tfejjaq. Jekk immorru l-ktieb tal-Proverbi kapitlu 4 verus 20 sa 22, il-kelma tagħha tgħidilna hekk: Ibni, għati widna l-kliemi, iftaħ widnejk għal dak li ngħid jien. Tħallihom xwarbu minn quddiem għajnejk, żommhom fil-qiegħ ta' qalbek. Kemm qawwija. Żommhom fil-qiegħ ta' qalbek għax huma l-ħajja min isibhom u s-saħħa għal-ġismu kollu. Din eżistijek u aħna nemnuha għandna qawwa tremenda hawnhekk il-kelma tagħha. Tgħidilna li l-kelma tagħha hija l-ħajja għal min isibha, il-ħajja u saħħa għal-ġisem kollu. Iktib ta' Proverbi kapitlu 4 vers 20-22. Ħajja għal min isibha fejqan għal-ġisem. Però biex il-kelma tagħha ikollha dan l-effett din il-qawwa biex ngħidlek, fejn jridu nżommuha? L-awtur tal-Proverbi jagħmilha ċara. Fil-qiegħnet ta' qalbna. Mhux f'qalbna, fil-qiegħnet ta' qalbna. Hekk aħna rridu nesperjenzaw. Il-qawwa tal-kelma tagħha li tfejjaqna fil-qiegħnet ta' qalbna. Għax aħna fil-qiegħnet ta' qalbna x'hemm? Xi drabi hemm lejra, supervja, l-pika, il-vendikazzjoni, it-pattija, hemm id-dwejja, l-inkwiet, il-weġat. Xi drabi dan hemm fil-qiegħnet ta' qalbna. U għandna hemmhekk irid jidħol bil-qawwa tal-kelma tiegħu biex lilna jfejjaqna minn ġewwa għal barra. Is-Salmi 107 verus 19 u 20 ikompli jibni wkoll fuq din it-tema l-qawwa tal-kelma li tfejjaqna meta s-salmista jitlob għajtu lil-mulej fil-hem tagħhom u midwejjaq tagħhom ħelishom. Bagħat il-kelma tiegħu u fejjaqhom u ħelishom mit-telfien. Kemm hija sabiħ eżistija anke lina li ngħaddu midwejjaq, li ngħaddu mill-lem. X'għamlu għajtu lil-mulej fil-hem tagħhom u ħelishom midwejjaq, imma kif? Billi bagħat il-kelma tiegħu u fejjaqhom u ħelishom mit-telfien. Bagħat il-kelma tiegħu u fejjaqhom. Din il-kelma, il-logos, fl-axħar jissir laħam fil-persuna ta' Ġesu, nistgħu ngħidu li bagħat il-Ġesu jfejjaqhom, ma fit-testament fejjaqhom bil-qawwa tal-kelma tagħha. Din il-kelma eżistija għandha l-qawwa li tfejjaq Alla fil-mar tagħna, fid-tbatija tagħna, fiċ-ċirkustanzi tagħna, jibgħatilna kelma li tfejjaqna wkoll. U aħna ma rridux nittraskuraw din il-qawwa tal-kelma tagħha li lilna tfejjaqna. Kemm għandna bżonn maħbubin tiegħi niskopruha.
Xi drabi meta nkunu mmaġġajn noqogħdu mal-Bibja naqrawha biex tkun il-fejqan tagħna. Jien personalment tant drabi għamil din l-esperjenza. Illi tqatta' ħin fit-tul ġast toqgħod taqra l-kelma tagħha. U tiskanta d-differenza li tara wara. Din l-esperjenza li tġarrab fiskiet tal-qawwa tal-kelma. Imbagħad ħaġa oħra li naraw eżisti dwar din il-qawwa tal-kelma tagħha hija li l-kelma tagħha twettaq dak li tgħid. Meta Alla tagħna l-kelma tiegħu mhux biex joqgħod jinfurmana b'xi ħaġa, imma biex jagħmel xi ħaġa. Issimgħu Iżajija kapitlu 55 minn Vrux 10 sa 11 jgħidilna. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, hekk iġġelwa tnissar u tnibbet u tagħti ż-żerrija min jiżra u l-ħobs il min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u tem dak li jiena nkun batta tagħmel. Din qawwa kbira, jekk Alla ta' kelma fil-ħajja tiegħek ħarġet minn fommu, dik il-kelma ħassieħ sooner or later, għada jew pitada jew pitpitada b'mod jew ieħor dik il-kelma sejra isseħ fil-kelma tiegħek. Alla joħloqna permezz tal-kelma tiegħu. Eżisti. Dak li l-kelma tgħid daku li l-kelma tagħmel. Ejjew aħna eżisti ma naqtawx qalbna. Nisimgħu ta' spiss il-kelma tagħha u nistennewha li tagħti l-frott għaxi l-kelma tagħha. Naraw eżisti mbagħad it-tielet aspett tal-kelma fil-ktieb tal-Ġenesi wkoll il-kelma tagħha toħloq. Aħna nafu li il-ħolqien kif inhu deskritt u rakkontat fil-ktieb tal-Ġenesi, il-ħolqien isir bil-qawwa tal-kelma tagħha. San 33 versit tajtek bil-kelma tal-mulej saru smawiet u b'nisfommu t-tiżjien kollu tagħhom. Bil-kelma tal-mulej saru ismawiet. Aħna nafu li meta it-Testament il-Qadim jagħtina din realtà, Alla joħloq bil-kelma tiegħu ħajkun id-dawl u d-dawl kien. Il-kelma li taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu toħloq realtà. U l-kelma tagħna eżistijej fil-ħajja tagħna nista' nuża din l-espressjoni hija miżżewġa mal-Ispirtu Santu, u l-Ispirtu Santu li ispira l-awturi sagri biex jiktbu l-Bibja. Il-kelma tagħha hija x-xabla tal-Ispirtu kif jgħid San Pawl. Hija mnebħa mill-Ispirtu Santu. Allura eżistijej iva. Din il-kelma lilna toħloqna. Ir-raba aspetta din il-kelma li din il-kelma talla f'ħajjitha tnissel il-fidi jekk aħna ridu nfiequ, Alla tagħna ma jagħmilx tricks u mhux magician, li jitlob minna l-fidi abbandun u relazzjoni miegħu u abbandun u relazzjoni anka fil-kelma li huwa jagħtina li nafdawha. Issa il-fidi tagħna eżistijej minn fejn tiġi. Il-fidi tagħna ma tiġix mill-ajru. San Pawl jagħmilha ċara, il-fidi mela tiġi mismieħ u mismieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu, Rumani 10:17. Il-fidi tiġi mismieħ tal-kelma ta' Ġesu. Ejjew ma nintqux bina nfusna. It-talim li ħadna fil-katekiżmu fid-dottrina meta konna żgħar huwa tajjeb sa ċertu perjodu fi żmienu, mhux għax huwa ħażin fih innifsu. Imma biex nikbru fil-fidi għandna bżonn nagħmlu l-qabża mill-katekiżmu mit-talim li rċevejna għalli mmorru direttament fuq il-kelma tagħha għalli xija lajn tal-fidi tagħna flimkien ma' tradizzjoni ħajja tal-Knisja. Ma Pawli jagħmilha ċara min ma jaqrax il-Bibja, min kelma tagħha ma jafix, qed jirriskja ħafna li l-fidi tiegħu tkun dajfa. Mhux qed ngħid li min qatt ma jaqra l-Bibja m'għandux fidi xejn minn dan, jista' jkollu fidi anke żgħira kemm hija żgħira hemm mekkieda u rridu nieħdu ħsiebha. Imma il-kelma tal-eżisti fiha nfisha toħloq il-fidi fina biex imbagħad dik il-fidi tiftaħna l-fejqan li Ġesu jrid jagħmel fil-ħajja tagħna. Ejjew hekk ma nibżawx nimtlew b'din il-kelma kif qed jgħidulna s-salmisti. Nimtlew bir-raqqa nimtlew b'din il-kelma.
ħalli tnissel fina l-fidi li tiftkidna qalbna beraħ għal ġesu li tjatina. U l-aħħar ħaġa li xtaqt nara dwar il-kelma tal-eżistijaj. Il-kelma tal-żomna mill-li nidimbu il-bnidem li ma jridx jidnob li jħobb il-Alla fil-verità, jieħu pjaċir li hemm xi ħaġa x'jista' jagħmel biex ma jidnibx, li l-mulej ma joffendihx. Waħda mill-affarijiet li għandna nagħmlu biex ma noffendux l-Alla stess hija dak li jgħidilna Salm 119 vers 11. F'qalbi jiena ħżimt kelmtek biex qatt ma nidneb lejk. Min jaf ix-xejtan kemm mida di l-inna wkoll eżistijaj. Li jipprova jisir inna il-kelma minn qalbna, aħna rridu naħżnuha f'qalbna biex ma nidimbux. Imma meta x-xitan jisraq il-kelma minn qalbna, aħna nidimbu. U din wkoll hija parti minn parabola Ġesu jagħti fuq id-diskors tiegħu tal-muntanja. Meta jurina biċ-ċar il-parabola tal-bidwi li joħroġ jiżra u dik iż-żerija l-kelma u wara ftit li jiżraħħa meta tgħaddim il-mogħdija ġie l-asfur simbolu tan-xitan li naqqara li joħodha. X'qed jgħidilna Ġesu hemmhekk? Illi din iż-żerija li tinżera fil-qiegħnet ta' qalbna, Satana jipprova jaħtafa, jipprova joħodha biex ma tfejjaqniex, biex ma toħloqx, biex ma tamminniex nisġodda, biex ma jkunniex il-fidi. Kemm hija serja meta aħna nħallu x-xitan jisir inna l-kelma tiegħu bl-iktar mod faċli jisumu qed jiġri xejn. U din kemm tiġrilna maħbubin tiegħi. U jekk jisraq inna, aħna nidimbu u li tidneb hija l-ikbar weġa li inti tista' tikkawża lilek innifsek. Ġifieri aħna qegħdin nitkellmu mill-bżonn ninfiequ, med rridu nammettu, rridu ngħiduha li dnub joħloq weġa spiritwali anke ma tħossix, anke hija sekundarja li kimma iferi il-ħajja tar-ruħ tiegħek. Eżistijaj. U għandna bżonn nkunu mimlija bil-kelma ma speċjali fi żminijiet ta' bidla fejn kulħadd jikwotak kif irid. Dell-ikraħ fuq saċerdoti xi drabi, anke nies li jridu jevanġelizzaw kemm isibu bsat inferroti, għandna bżonn insibu l-fiduċja tagħna f'Ġesu fil-kelma tiegħu u npoġġuha fil-veru sens tal-kelma fiċ-ċentru ta' dak li aħna msejħin li nagħmlu u msejħin li ngħixu. Jalla niskopru l-kol kemm aħna li jekk naqraw il-Bibja, naqraw il-Vanġeli, naqraw is-Salmi, naqraw il-kelma tal-Alla, din il-kelma jgħin għalina ta' fejqan. Alla juża l-kelma tiegħu biex ifejjaqna.